Taf xejn min kien Mikil Anton Vassalli, kien Malti bħalek li qatt ma rid iħalli lil martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għaliex kien Malti tassew, għaliex kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Bil-lejl binar jitħabad kien Vassalli, għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jfalli, jizbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsa u maqudin, għal Malta jizbaħ tassew, għal Malta ħilsa tassew, Malta Maltija tassew. Missirietna għamu għal Vassalli, għajruħ li kien ġagbin u kellu jħalli, l-art li ħabbu marfitux, poplu rsir li ma femux, għax kien imdawwal tassew, fost nies imdalma tassew, kien għadu kmieni tassew. Maslaten barranin bla xejn mistija, u sostna l-jett li Malta tkun Maltija, u bil-sienna ta' Maltin ridna kollha maqudin, ħankunu poplu tassew li jaħseb rasu, tassew li fassal triqtu tassew. Illum għaddit il-ħakma barranija, ninsabu l-koll ħelsin f'Malta Maltija, imma l-għaqda bejn xulxin għada nieqsa fil-Maltin, għax għal-kem ħilsa tassew maħnix maquda, tassew maħnix Maltija tassew. Tal-lejl fil-ħolm iltqajt mal-kbir Vassalli, li bleħen ta' ċanfir ġifu iwqalli, għaliex għadkom mifrudin ma tafux li sar il-ħin li tkunu ħilsa tassew, tkunu maquda tassew, tkunu Maltija tassew.